Inselmulkom un il-qako ma triq tana ta din il-ġima. U din il-ġima ninsabu fi triq il-ġistakor. U jien ħammur nistaqsi l-lista ħalaxa xinu da il-ġistakor. Int? Għaxin għandix namel. Xa tamel? Jien għandi problema kaktus un zer ta' fdi triq joqot ex għallim tijaj u bessib din mursandu. Għan infirdu mar. U jiena qiegħed fejn ex għallim tiegħi, is-sur Zara René. René Zara, sa René. Anke fil-kotba u hekk meta jsemmuk hekk famuż sewwa. Ren, għax ma tantx għandna ħin, u f'dal ħin nixtieq li nuru kemm nifilħu kakti differenti u anke sukkolenti tajjeb. Mela, x'kaktus, x'jagħmilha kaktus? Mela, l-ewnet il-kaktus jiġu mill-Amerika biss. Biss, inkluż il-bajtar ta' xewk li għandna f'Malta. Is-sukkolenti l-oħra jiġu mill-kontinenti kollha barra minn Antartika. So. Right dawk, issa. Mela, il-kaktus għandu organu speċjali jena idullu hekk. Li min joħroġ ix-xewk, joħroġ il-fjuwi, joħroġu l-branches, jekk ikollu friej. Is-sukkolenti l-oħra ikollu jista' jkollhom xewk, imma ma joħroġ minn dik it-troppa xahar. U ħafna drabi l-fjuri tagħhom ma jaqas joħorġu minn dak ix-xewk, laqqas jew il-friej. Fimt dik li tagħmilhom differenti, barra li huma minn razzis differenti totalment. Mela, hawnhekk fid-dar tiegħek, kemm taħseb jekk xi darba għaddejthom? Hemm speċi differenti. Mela, l-aħħar ċensiment li għamilt. Ċensiment. Kelli żjed minn 3,000 differenti. 3,000 speċi differenti, imma ħafna drabi jien minn kull waħda nżomm tnejn. Sewa. Biex kien tmutti waħda jien ikolli l-oħra. Dejjem ikollok ora. U qed nara d-dedikazzjoni wkoll mhux kemm. Kollha jblisem x'jien. Eżatt, x'jentifu taf minn fejn ġew. Dik importanti. Isma', jekk hemm xi ħadd illi bħalissa jarana u jixtieq jibdieda d-delizzju. Kif issir? Deriżi għandna s-soċjetà tal-kaktiv sukkulenti oħra ta' Malta, sa noħra tal-laq 70 sena, nagħmlu laqgħat kull xahar. Il-laqgħat isiru kull ewwel ħadd tax-xahar. Is-sala tal-Kapuċċin il-Furjana, parking hemm, u dejjem tibda fl-10 esquart. Mill-10 esquart sal nofsena esquart. Kull xahar. Regolari. U minn hawn aħna nagħlqu dil-biċċa żgħir biex nagħti l-erġa' l-linja lura lil Daniel tajjeb. Għadtu titwila l-kakti aħna u sejrin. Inti taħdem fi triq il-ġistakor. Taf x'inhu ġistakor? Xi ħaġa tar-rabat suppost jgħix. Tar-rabat? Tar-raba, tipo maqsaqa eżempju. Jien mhux maqsa laqas, ma nafx x'inhu, imma xi ħaġa tar-raba jgħidu x'jo. Xi ħaġa tar-raba, u ġieli jgħidu l-ġistakor t'ommok. Ġieli smajta dik. Taf x'inhu ġistakor? Ma nafx ta, ma nafx x'inhu ngħidlek. Qatt. U kemm il-darba ġejt fi triq? Fi triq ħames darbiet. Allura tista' ma tkunx taf. Ħala. Ħammu nistaqsi x'inhu ġistakor. Enough. Imma għaf xie tifisser il-kelma ġud. Inti tuqot fija fi triq? Nuqot fija. Sarana għan fija mekċinija ġist akwa. Daniel! Ġanna! Ġanna! Għanil bes il-nuċċaj. Għanajdlek, taf xinu ġist akwar? Ġist akwar. Ġist akwar. Laqqas naf xinu ġist akwar. Għattik daw saħna fuq diġuħtu. Għara miskesa, Sander! Il-ġimma l-oħra rajt il-rġol toħtok. Kellimni, ejwa, all right, hej, għet namen naqqa patat tal-forn, raħat ta' kari. Tfuħ. Ejma, jindija minn fuħ. Tfuħ, ħammurru. Taf xinu ġistakor? Ejma, imma tfisser xaħar ġistakor. Għan fem ommijak. Taf l-skola ma tal-ġim ċina. Le, ġistakor uwa. Kwot? Bit-tails. Ta' t-tiġijiet, ta' fi? Tejl, għandek raġun. Uġili għedu l-ek il-ġista kortommu, ġiri smajta dik? Grazzi. Tejl, għandek mit-tuffejn li ġiviri bid-dempu. Il-ġista kort, tkun eżek penguin, tajjeb?